Fil-preżenza ta' Mart u iben il-mibki Silvio Parnis, Dorian u Jacob, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes żall il-familji fil-binja ta' akkomodazzjoni soċjali fis-Siġġiewi li hija msemmija l-mibki Silvio Parnis. Dan il-proġett b'investiment ta' madwar 13 miljun euro iħaddam fih 84 appartament u garaxxijiet b'126 spazju għal karozzi. Waqt iżjara l-familji li jgħixu f'din il-binja tkellmu dwar l-esperjenzi tagħhom u qalu li dan il-proġett soċjali għamel differenza kbira f'ħajjithom billi olla l-kwalità tal-ħajja tagħhom u billi offrilhom dinjità għall-familji tagħhom. Il-Ministru Rodrigue Galdes qal li dawn l-esperjenzi juru l-importanza ta' proġetti ta' akkomodazzjoni soċjali li l-Gvern dejjem jagħti lill-poplu. Huwa semma li l-proġett bħalma huwa dak tal-binja Silvio Parnis fis-Siġġiewi qed joffri saqaf sigur lill-familji u fl-istess waqt jinħolqu aktar residenzi dinjitużi li jkomplu jollu il-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin. Illum rajna wkoll 84 appartament flimkien ukoll ma' madwar 126 parking space u garax li hawn f'din iż-żona. Bekk mhux biss tajna dinjità, imma fl-istess waqt ukoll din il-binja soċjali semmi tal-wieħed mill-iktar politiċi li ħadem ħafna f'dal aħħar snin għal qasam soċjali. Il-mibki Silvio Parnis flimkien mal-mara u t-tifel tiegħu hawnhekk irnexxinna naraw mhux biss binja kompluta imma wkoll proġett ieħor soċjali monument ta' dan il-gvern. Ħadna kumment li liben l-eks segretarju parlamentari Silvio Parnis, Jacob, u tlabnieh jgħidilna xi jfisser għal familtu li din il-binja issemmiet għal missieru. Il-binja għal-missieri Silvio Parnis ta' kemm ħadem għal-pajjiż kemm ta' u kemm ħabb il-pajjiż u għamel minn kollox biex jara u tbissima f'wiċċ il-persuna fil-bniedem.